Permezz ta' taħriġ li tingħata mill-K9 Search and Rescue Malta, aktar klib f'pajjiżna qed italmu jfittxu persuni mitlufa jew saħansitra nies mirduma. Is-sibt filgħodu One News żar il-post fejn jitħarġu dawn il-klieb sabiex jistħarreġ il-metodi tant importanti li jiddeterminaw ħajja jew mewt ta' persuna involut f'sitwazzjoni ta' emerġenza. Tkellimna mal-President tal-Aqda K9 Search and Rescue Joe Attard. Ma' One News spjega x'jinvolvi x-xogħol ta' din l-Aqda. Barra minn hekk spjega wkoll li jsiru 5 eżamijiet differenti sabiex jiġi determinat il-kelb huwiex preparat għal dawn is-sitwazzjonijiet. U spjegalna wħud minn dawn l-eżamijiet. Fil-play drive waddab nilu ballun, it-toj tiegħu normalment nużaw biċċa ħabel. Mar iġibu ma tnawaddablu liħor nikisejħlu two-way reward nisimgħu magħha. Il-test liħor li huwa l-prey drive, il-prey drive ifisser prey qed jagħmel it-tug of war miegħi. Irid jieħu t-tojju, qed inżommulu, għallu nibdew bil-mod. One News tkellem ukoll mal-membri tal-K9 Search and Rescue Malta, Gordon Delija, għalilna li jinvolvi ruħu mal-Aqda sa mit-twaqqif tagħha u approvda wkoll informazzjoni għal daw kollha li huma interessati sabiex jissieħbu mal-Aqda biex xewqa lil kelb jew klieb tagħhom jingħataw taħriġ. Min jixtieq jingħaqad magħna ġast għandna l-page tagħna K9 Search and Rescue Malta u jikkuntattjana hemmhekk. Għandna min jħossib jevalwa l-kummenti u l-ħtiġijiet ta' xirid il-persuna biex jingħaqad magħna. Preżenti għat-taħriġ ta' dawn il-klieb kien hemm ukoll is-Sindku ta' San Ġwan Trever Fenek u qal li fil-passat l-art ta' Swejt kienet għalqa mitluqa u abbandonata, ma' One News qal li dan l-ispazju llum huwa miftuħ għall-pubbliku. Anka il-minu interessat jista' jiġi hawnhekk bla ħlas jgħallem il-klib tagħhom, jagħmlu training u fil-futur qarib ser ikun hemm ukoll upgrade ta' dan il-post fejn ħajsir area fejn il-familja kollha tista' tiġi hawnhekk u tutilizza din l-area fejn hawnhekk ġewwa ta' Żwejt San Ġwan.